Id-diskors tal-Prim Ministru Joseph Muscat dwar il-baġit għas-sena 2015 kien wieħed ta' viżjoni u ottimiżmu. Tul id-diskors tiegħu il-Prim Ministru elenka l-passi li qed jieħu l-Gvern biex pajjiżna jkompli miexi l quddiem u kif għalih l-importanti huwa li r-riżultati jinħassu mill-familji. Din is-sena qal ma jridx jitkellem dwar il-baġit. Aħna l-importanti għalina mhux li n-nies jitkellmu dwar il-baġit, imma li n-nies jħossu d-differenza fil-ħajja tagħhom mill-baġit illi wettaqna. Filwaqt li nnota kif fid-diskors ta' tnejn filgħaxija Simon Busuttil intilef f'dadija partiġjana u ftit li xejn għal dwar loqsma importanti bħas-saħħa u l-edukazzjoni, il-Prim Ministru kompla jelenka d-differenza lejn iż-żewġ naħat. Huwa l-ottimiżmu illi jmexxina, li poġġina hawnhekk illum li niġu quddiem il-poplu, li għandu għażla ċara bejn attitudni pożittiva u attitudni negattiva. Aħna qatt ma ħanejdu li sibna kollox diżastru. Il-Prim Ministru fakkar kif mhux l-ewwel darba li Busuttil kien negattiv u bassar affarijiet koroħ għal pajjiżna, iżda r-riżultati urew xort oħra. Minkejja tbassir negattiv min-naħa l-oħra, wettaqna u ksibna ir-riżultati u l-familji marru tajjeb. Fid-diskors tal-Prim Ministru spikkaw ukoll ir-referenzi lejn il-bidliet li qegħdin isiru f'pajjiżna u li se jkomplu jagħmlu minn Malta pajjiż modern, fosthom ir-riformi soċjali li għaddejin f'diversi oqsma. Enfasizzaw ukoll dwar il-ħtieġa tal-għada u kif il-poplu qed jara l-bidla għalkemm jistenna iktar. Jekk in-nies jirraġunaw b'moħħhom u anke b'qalbhom, jafu li dan il-Gvern qed iwettaq il-mandat elettorali tiegħu. Aħna min-naħa tagħna ħanibqgħu bil-polz bidejna fuq il-polz tal-poplu, li nifhmu dak li l-poplu irid min-naħa tagħna. Fuq kollox tenna l-Prim Ministru dan huwa gvern li għalkemm mhux perfett għandu l-enerġija u r-rieda li jwettaq biex jagħmel minn Malta pajjiż fejn tkun ippremjata l-bżulija.